Dan Salvinu mal-mara tiegħu Marija. Salvinu għandu 104 snin u ilu miżżewweġ lil Marija 63 sena. Matul dawn is-snin kollha kellhom 7 tfal. Kelli 7 tfal, fl-aħħar għad li issa enough u ma ħallitniex iżjed. Allura kelli nieħu paċenzja. Salvinu jiftakar l-ewwel bewsa li tal il-Marija. Kont qiegħed ħdejja u konna niżlin mit-taraġġ hemmhekk tal-post fejn kienu joqogħdu. U jien kont sembusa, imma bżajt li se naqgħod kien hemm omma qudiema. Għatlek naqa, nwaqqa l-omma. Salvinu qatta l-biċċa l-kbira ta' ħajtu ibaħħar barra minn Malta. Imma x-xogħol ma kienx idejjaqni. Aħna konna fix-shipping, Meta kien jaħdem barra minn Malta, Salvinu għamel żmien imur f'ħanut tax-xorb. Ġurnata minnhom iddeċida li ma jmurx. U dakinhar il-ħanut jisplodi. Kull jum kont immur. U mbagħad għamilt lejl. Għat il-lejla ma mmux nistrieħ u bqajt ma mortx. L-għada fil-ħodu dak il-post tajruħ. Kieku mort, imma bqajt ħaj. L-imħabba ta' Salvinu għal Marija baqgħet ma mietet qatt. Kif tista' ma tħobbix? La donne mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero.